Robert Abela għadu qed jaħbi u jkaxkar saqajh biex jippubblika l-kuntratt ta' 17,000 euro fix-xahar li kien qed idaħħal għal tul ta' snin qabel ma sar Prim Ministru, eluf li ħa mill-Awtorità tal-Ippjanar mit-taxxi tan-nies. Minkejja l-isfida ċara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg biex Abela jippubblika dan il-kuntratt aktar minn 24 siegħa wara, il-Prim Ministru minkejja l-inqabad għadu qed jaħbi id-dettalji ta' dan il-kuntratt. Robert Abela, qiegħed ngħidlek minn hawnhekk, jekk m'għandekx taħbi, u aħna nafu li għandek. Ibda billi tippubblika il-kuntratt illi intaħat ta' 17,000 euro biex nibdew, imma mbagħad inkomplu naraw aktar il-qoddim. Ippubblika anki dak li ħbejt mill-Parlament ħalli nkunu nafu l-verità. Dan il-poplu jixraqlu il-verità. Biex jiġġustifika 17,000 euro fix-xahar f'kummenti lill-medja f'żewġ okkażjonijiet separati, Robert Abela qal li qalla l-eluf mill-Awtorità tal-Ippjanar għaliex kien jaħdem fil-weekends għaliex żdiedlu x-xogħol u anke ħadem b'dedikazzjoni. Konna naħdmu sigħat mhux mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt dejjem u kien hemm okkażjonijiet fejn saħansitra tħallna biex nagħmlu x-xogħol tal-Awtorità tal-Ippjanar fil-ħdud ukoll. Dak huwa ħlas li ġie riċevut minn ditta u allura xogħol li sar minn numru ta' avukati b'dedikazzjoni għal kwantità ta' sigħat enormi kuljum, inkluż fil-weekends u għal daqstant tweġiba tiegħi kienet ċara li ma spjegajtux lanqas hija l-livell ta' professjonalità u dedikazzjoni sħiħa illi biha għamilna x-xogħol tagħna tul is-snin. Dawn il-kummenti ħolqu rabja kbira fost il-Maltin u l-Awċin. Fil-fatt kienu ħafna dawk li rrimarkaw kif iż-żieda tal-għoli tal-ħajja, is-serq fil-kontijiet u tberbiq ta' flus il-poplu huma ħafna iktar mill-175 żieda li ħabbar fil-budget u huma ħafna iktar mill-100 euro li se jagħti lejliet elezzjoni ġenerali. U fil-waqt li Robert Abela għalih ħa 17,000 euro fix-xahar, min-naħa l-oħra il-weda ta' Bernard Gregg baqgħet waħda ċara. Dan il-partit illi se jkun qiegħed hemm biex lilek jgħidik ħajja aħjar, ħajja diċenti, ħajja illi tista' tagħtik l-opportunità li mhux tgħix biex taħdem, imma taħdem kemm hemm bżonn biex tgħix tajjeb. Tkun tista' tgawdi lil uliedek, tkun tista' tannaqhom u iva jekk hemm bżonn taħdem il-ħadd għax-trid mhux għax inti mġiel u taħdem il-ħadd ukoll u tkun gburi mhux tħoss illi għax taħdem il-ħadd qed tagħmel xi ħaġa speċjali bħalma għamel minħa mill-inqas 17,000 euro fix-xahar fil-bowt. Kien Kutajjar, Net News.